Il-Gvern għandu jimplementa l-aġġornament ta' regoli dwar is-servizzi audiovisivi li joffru regoli stretti dwar il-pubbliċità u l-placement ta' prodotti fil-programmi ta' tfal. Il-Gvern għandu wkoll mingħajr l-ebda dewmien jintroduċi il-provvedimenti kollha tal-liġi għal stil ta' ħajja sana. Din il-liġi kienet approvata mill-Parlament f'Jannar tal-2016 u kien biss wara sentejn u nofs li l-Gvern ħa azzjoni li però kienet limitata biss għal parti żgħira tal-liġi. Liġi ta' stil ta' ħajja sana tindirizza t-tip ta' ikel li jitqassam fl-iskejjel, fid-djar tal-anzjani u fl-istituzzjonijiet pubbliċi, tinċentiva l-kunsilli lokali sabiex jaħdmu biex iqajmu kuxjenza u tirregola l-promozzjoni u r-reklamar ta' prodotti li mhux sustanzjużi għal ġisem tal-bniedem. Waqt laqgħa li saret ma' 8 NGOs, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija qal li fil-kuntest tal-kanċer rari u dak li jolqot lit-tfal, il-Partit Nazzjonalista ħajaħdem fuq livell Ewropew biex jiżdiedu l-fondi għar-riċerka u sabiex ir-riċerka fuq il-kanċer li jolqot lit-tfal jitqies bħala priorità biex tkun assigurata kura aktar innovattiva. Qal li hemm ħtieġa li jkun hemm aktar kooperazzjoni bejn pajjiżi u riċerkaturi kif ukoll skambju ta' għarfien fuq trattamenti u mediċina sabiex l-informazzjoni relattivament limitata fuq kanċer rari isservi għal żvilupp aktar maġġel biex insibu kura għal kanċer fit-tfal. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid isir użu aħjar tal-European Reference Networks madwar l-Ewropa f'każijiet ta' kanċer rari li jirrikjedu konċentrazzjoni ta' għarfien fosthom ir-reġistri tal-kanċer li jinkludu informazzjoni varja fosthom, pereżempju, it-tip ta' kanċer, l-età tal-pazjent, il-ġeneru u t-trattament li jkun qed jingħata.